Of course, mentioning the present leader of the Maltese delegation, Louis Grech, I want to make a special tribute to him and the work he did over the last years in the European Parliament. He's not only a very nice colleague who listens and who works well with the other colleagues, he, I think, also made his mark in the European Parliament, first of all by being a few years ago the overall rapporteur for the budget of the European Union, which is one of the most important jobs you can get in this Parliament, negotiating within the Parliament, with the European Commission, with the Council of Ministers, to get a budget that is in the interest of the people of the European Union. Hello, my name is Ralph Walter. I'm a member of the European Parliament from Germany and Vice President of the Committee on Budgets. I know Louis Grech now for 5 years. We have worked together in the Budgets Committee, and from the beginning we saw that he is a very reliable person who is well knowing the things that he does. Louis Grech fil-politika. Meta kien student, Louis ħadem fil-kamp politiku Malti u dak internazzjonali. Louis ilu nafu pratikament kważi 30 sena. Louis sirt nafu wara l-elezzjoni tal-1981 meta l-partit fil-fatt kien qed jagħmel riformi sħaħ fl-istrutturi tiegħu u konna stidinnieh biex ikun chairperson tad-Dipartiment Amministrattiv tar-Riċerka, ġifieri fejn kien l-ewwel attentat tal-partit fejn waqqaf l-uffiċċju elettorali tiegħu. Kien membru tat-tim tal-istrateġija politika li waslet għar-rebħa tal-Partit Laburista fl-1996. Attiv għal bosta snin fix-xogħol tal-Partit Laburista, fosthom fit-task force għar-reviżjoni tal-Istatut. Fl-2007 Louis kien ivvutat l-aħjar membru parlamentari Ewropew Malti għas-sena 2006 mill-Laqda Internazzjonali European League of Geneva fuq il-kriterji tal-kwalità tax-xogħol tiegħu fil-Parlament u l-ħidma favur pajjiżu. Fl-2002 ingħata l-unur ta' Tourism Personality of the Year. Inħatar ukoll membru tal-Parlament Euro-Mediterranju fejn tkellem dwar diversi materji li jolqtu l-Mediterran, partikolarment l-immigrazzjoni illegali, l-ambjent, il-proċess ta' Barcellona u proġetti bisħab biex jgħinu fl-iżvilupp ta' pajjiżi sottosviluppati. Ħafna mix-xogħol li għamel minn wara l-kwinti, Louis bil-maqlub ta' nies oħrajn hawn min jiftaħar bil ma jagħmilx. Louis jagħmel ħafna u ftit li xejn jiftaħar. Fil-fatt uża l-esperjenzi li kabbar fl-Air Malta u foqsma nazzjonali biex bil-ħiliet tiegħu ħadem fil-Parlament Ewropew mhux biex sempliċiment jirrappreżenta l-Ewropa f'Malta, ma bil-maqlub biex jirrappreżenta lil Malta fl-Ewropa u x-xogħol tiegħu rabtu ma' affarijiet importanti ħafna fil-ħajja ta' kuljum f'pajjiżna. Inizjattivi ambjentali, speċjalment it-tfiq tal-għadira u anke naf l-indirizza problemi ambjentali li rigwardjaw is-Sawt ta' Malta u kienu qed miftit li inizjattivi for climate change. Anzi għamel inizjattiva li ma ħassibx dwar ħadd ieħor u li ddub illi l-popolari Ewropej tal-lemin ma tawx l-appoġġ neċessarju għaliha. Louis Grech ħadem biex għawdex jakkwista l-istatus ta' reġjonalità. Il-Gvern Nazzjonalista meta kien qed jinnegozja biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea wieħed lil Lawċin, però dan ma kisbux. Louis Grech stinka biex għawdex jakkwista dan l-istatus. Jiena naħseb illi fuq Louis Grech m'hemm għalfejn tajt xejn għaliex ir-riżultati jitkellmu waħedhom u f'kull qasam illi kien fih Louis Grech kien suċċess. Mexxa l-qudiem ukoll fejn jiena noqgħod ftit iktar attenta issues illi għandhom x'jaqsmu ma' drittijiet tan-nisa illi tkellem bosta drabi fuqhom. Louis ħadem kif qed ngħidlek, jiġifieri rigward il-doveri tiegħu jiena ma nistax ngħid illi qatt naqas mid-doveri tiegħu anke fil-proċess Euro-Mediterranju kien rappreżentant fuq dan il-laqat li kien ikun hemm. Louis dejjem ta' kontribut kbir. Jiena Louis għandu sem kbir dak li għamel diġà u nemmen li għandu jkollu anki sem fil-grupp li se jkun hemm il-qudiem anki mill-lat ta' kontinwità. Nafuh għal kontribut importanti li huwa taf dak li għandu x'jaqsam u li kont involut jiena personalment ukoll dak li għandu x'jaqsam mal-refund tal-VAT fuq reġistrazzjoni tal-vetturi. Għanna nafu li bl-inizjattiva tiegħu fil-Parlament Ewropew kienu ħarġu ċerti fatti li ma konniex nafu qabel bl-intervent tiegħu mal-Kummissjoni Ewropea u naturalment dika għenet sabiex il-Partit Laburista jieħu ċerti inizjattivi li kulħadd jaf bihom a favur tal-konsumatur. U tal-familja ħbieb u kollegi xewgurawlu? Jiena perswas li Louis flimkien ma' kandidati oħrajn se jkun qed jilgħab rwol importanti ħafna, mhux biss issa, imma nawgur anki wara l-elezzjoni ta' 6 ta' Ġunju,
Għaliex bil-ħila bl-esperjenza tiegħu naħseb mhux hu jgawdi laqas il-Partit Laburista biss, ma naħseb igawdu ċittadini Maltin mewġin kollha. Perswasi li Lewis għandu l-kwalitajiet kollha meħtieġa biex iservi lil pajjiżna fil-Parlament Ewropew li huwa fl-opinjoni tiegħi l-iktar persuna fil-ballot sheet li tista' tagħmel dan ix-xogħol fil-Parlament Ewropew. Lewis għandu track record u ċertament li jista' jiservi pajjiżna fil-Parlament Ewropew. U għalhekk jiena ħanivvota għalih. Jiena nawgura li Lewis illi ma jagħmel xejn differenti minn kif dejjem għamel. Lewis kien wieħed fost dawk illi dejjem mitton u għaxxur u x-xogħol li għamlu tajjeb. Perswas li jekk jerġa' jitla fil-Parlament Ewropew, kif nawguralu u kif naħseb li sa jitla, jerġa' jagħti kontribut li jagħmel den lil Malta u li jagħmel ġieħ lil Malta u bekk jagħmel ġieħ kbir lilu nnifsu. Dana mhux se tippruvaħ. Dana l-esperjenza tiegħu turi li bħallim bit-tajjeb, tkun taf x'inti tieħu. Aħna fieri ħafna bix-xogħol li jagħmel għax meta jagħmel xi ħaġa jagħmel b'qalbu u kwalunkwe riżultat aħna nafu kemm ħadem dawn 5 snin. Kompli sejjerek, jiena vera gburi, għamilt ħafna xogħol mhux għalija biss mal-pajjiż u għall-Maltin kollha. U jien verament inħossni onorat li kont it-tifel tiegħek u li int missieri. Ningrazzjak ta' kollox. Dak kien kollox li kellna preparata likom illum. Nispera li ħadtu gost fil-kumpanija tagħna. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, insellmilkom.